sabiex nejxu għal-dejjem safin. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Arbinni u Alla wara f'qalbi, arajni xmiexi fit-triq il-ħażina u mexxini fit-triq ta' dejjem. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq. Narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lil Alla u nwarbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejn il-mulej. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħnina, Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina, Inti l-ħajja tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu il-Qudies jab suffraġġju tar-Ruħ ta' Mario Gawċi. O Alla, Inti tħobb is-safa u troddunna mill-ġdid jekk nitilfuh. Mexxi lejk il-qlub tagħna u ħeġġiġna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek sabiex inkunu qawwija fil-fidi u ħabrika fil-għemil it-tajjeb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari il-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej, misħut il-bniedem li jittama fil-bnedmin, li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem u tidbiet qalbu mill-mulej. Ikun bħal siġra tal-arar fix-xari li ma tara ebda ġid ġej, li tgħammar fart tikwi fid-deżert, art mielħa fejn ħadd ma jammar. Imbierak il-bniedem li jittama fil-mulej u l-fiduċja tiegħu fil-mulej. Ikun bħal siġra ħdejn l-ilma mħawla, beruqa mxenxla lejn il-wied. Ma tibżax meta tiġi sħana, il-waraq tagħha jibqa' jħaddar. Fis-sena tan-nixfa ma tinkeċċ u ma tgħedix milli tagħmel il-frott. Fuq kollox qalb il-bniedem kollha għerq u mħassra, min jifhimha? Jinu il-mulej li nifli il-qalb u narbel il-ġewwini biex nagħti l-kull wieħed skont imġibtu, skont ma jkun jistħoq emilu. Il-kelma tal-mulej. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħini l-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżina, li ma jaqafx fi triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebblieħa, imma fil-liġi tal-mulej ilha għaxqa tiegħu, lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn nix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-waraq tagħha ma jidbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjara r-riħ, għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Ħenjin dawk li jisimgħu l-kelma b'qalb tajba u sinċira u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Glorja u tifħir lilek Kristu.
Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: kien hemm raġel għani jilbes il-porpra u għażel mill-ifjen. Il-għena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. U wieħed fqir jismu Lażru li kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jinxteħed ħdejn il-bib ta' daru bix-xewqa li jixba' b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sa l-klieb kienu jmorru jilagħqu l-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħaduh fih dan Abram. Imbagħad miet ukoll l-għani u difnuh. Dan kif sab ruħu fid-dbatijiet ħoroġ fart l-imwiet, refa' ħarstu u mill-bot lemaħ lill-Abraham b'Lażru fih danu. Walla leħnu qallu: Missier Abram, ikollok nina minni u ibat lil Lażru jbil tarf sebgħu fl-ilma ħajtaffi lin-nixfa li għandi fil-sieni għax qiegħed ninħaqar wisq f'dan in-nar. Qallu Abram: Ibni, ftakar li t-tajjeb tiegħek irċevejtu f'ħajtek. Hekk ukoll Lażru il-ħażin irċeveh f'ħajtu. Imma issa huwa hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li inti qiegħed tbati. Barra minn dan hemm vojt bla qies bejnkom u bejna biex min ikun irid jaqsam minn hawn għal hemm ma jkunx jista'. Qallu l-għani: Mela nitolbok missier, ibatu f'dar missierli, għax għandi 5 taħwa ħalli jagħmluhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' dbatijiet ħorox. Qallu Abram: għandhom lil Mosè u l-profeti jisimgħu lilhom. Qallu dak: le missier, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abram: jekk ma jisimgħux minn Mosè u l-profeti, anqas jekk joqum xi ħadd mill-imwiet ma jemnu. Il-kelma tal-mulej. Ħa nagħmlu ħsieb xkejken. Mela illum Ġesu fl-Evanġelju jgħidilna li jista' jiġri dak li jkun jidher sabiħ fil-għajnejn tad-dinja u ma jkunx sabiħ fil-għajnejn ta' Alla. U dak li jkun jidher ikraħ f'għajnejn id-dinja jista' jkun sabiħ fl-għajnejn ta' Alla. Issa Ġesu jsemmi li wieħed raġel għani li f'din id-dinja ma kien joqsu xejn. Imma meta miet sab li kien jonqsu kollox għax mar qudiem Alla bidu u fidu. U r-raġel ieħor f'din id-dinja kien joqsu kollox. Għaliex? Għax kien fqir ħafna u kien ukoll marid. U sa pena u tgawdija bla qies wara mewtu. Issa eżis il-ġid kien li jwassal lil-għani imur l-infern. Imma li ma nqeddix tajjeb bil-ġid li kellu għax kien qiegħed jara l-fqir fil-miżerja u m'għenux meta sab faċilment kif jgħinu. Allura eżis il-penitenza li aħna rridu nagħmlu, iċ-ċaħda, anki t-trażżin, il-mortifikazzjoni. U allura il-faqar ukoll, il-mard, id-batija jista' jkollhom merti kbar quddiem Alla. Iżda ngħidu wkoll għal-Lażru mar il-ġenna mhux għax kien fqir jew marid, imma li minkejja l-miżerja u l-mard baqa' jgħix ħajja tajba. Dik l-importanti li baqa' jgħix ħajja tajba. U allura jalla aħna wkoll li konna xi jkollna u ngħaddu minn xi x'ngħaddu f'ħajjitna kemm is-sabiħ u kemm ukoll l-ikraħ rridu narfu ngħixu ta' bilħaq
il-ħajja edifikanti fl-imħabba tagħna lejn Alla u anki lejn il-proxmu. Bil-wieqfa. Alla jbirek lil dawk li jħarsu l-kelma tiegħu f'qalb tajba u sinċira. Nitolbu sabiex aħna nagħmlu frott billi nibqgħu sħaħ fil-kelma li tibdilna l-qalb u fl-ispirtu fil-waqt li aħna ngħidulu. Tammar sħiħa fina mulej il-kelma ta' Kristu. Tammar sħiħa fina mulej il-kelma ta' Kristu. Biex il-Knisja ma tibżax tgħix u taħdem fost il-foqra u l-imwarbin fil-waqt li tkun leħen profetiku għal min ma jiswa xejn f'għajnejn is-setana nitolbu. Tammar sħiħa fina mulej il-kelma ta' Kristu. Biex l-organizzazzjonijiet volontarji ta' karità isibu l-appoġġ u l-għajnuna tal-komunità internazzjonali fis-servizz umanitarju li jagħtu sabiex tinqeret il-miżerja nitolbu. Tammar sħiħa fina mulej il-kelma ta' Kristu. Biex min għandu l-mezzi iħaddimhom għal ġid komuni ta' kulħadd u l-aktar ta' min u sfruttat nitolbu. Tammar sħiħa fina mulej il-kelma ta' Kristu. Biex aħna nafdaw biss fil-kelma tiegħek u nqisuha bħala ir-regola tal-imġiba kollha tagħna nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. U Alla inti tifli l-moħħ u l-qalb enna li n-nam sejknin sabiex ma noħorġux il-barra mit-triq tal-ħajja bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-inbit li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li wniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuliti bid-dnub tiegħi l-aħħir. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Bis-sagrifiċċju li se jinnofrulek qaddis mulej l-emil tagħna ta' qima biex dak li aħna qegħdin nistqarru bit-taħriġ tagħna ta' tieba f'dan ir-randan iħalli l-frott ukoll fir-roħ tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikullhom kienu raddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna inti trażżan fina drawt il-ħżiena. Terfana ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawit it-tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli jieqmuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-kol ferħana jifaħruk is-smewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom
ilqa nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulli Alla tal-eżerċiti, smertu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurek. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, riġraddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurek. Dan hu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja. Bis-salib il-qawmin tiegħek inti bdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Mario Gauci li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huwa bil-magħmudija mitfibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna, missier li jħobbna, missier li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna.
Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-mnoħat jalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tiba u l-ħinna tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna mnistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja bil-ġisem, bid-dem qadis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf Talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq li jidħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Hennalina mulej, hennalina, hennalina mulej, hennalina. Nek mulej nollulub na ismana, għalix fiki tamajna finike. Hennalina mulej, hennalina. So venir vid nubiet tal-imorti, vidolbuk trott il-mafra tal-Sara. Hennalina mulej, hennalina. Nadda f'nubna mit-tema tal-ħtija u saħħana bil-far
Christul mafratana, il haya wil awmi, lek lubna lek harsitna, lujina lemeut kul zmin, tu kollo Christu jarrab tal-mewt luġi tajtru negfiħan talna wad ġismek li ustri kull dbatina pal rajħani li taġġib u triklin batu miegħek biex malla nejxu sfid irbaħ li nfern Helsin, rot lehena lilna meniktaw, u wara l-mewt nejxin. Nadurawk Ġesu imberkuk. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. O Alla, għamel li dan is-sagrifiċċju li joffrejnilek jibqa' jaħdem fina bil-ħidma qaddisa tiegħu u li jinwettquh bil-għemiel it-tajjeb tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Sakar fina muleja lixkirna, id-dawletijek bil-faraġ tal-lum, henna lina u f'jismek eħlisna, il-sarat li ġarrabna Morru fil-paċi ta' Kristu. Madonna ta' pinu vometana l-malati għafdarek ġenana għaxin fit il-qana Madonna ta' pinu u d-dimek herqana ġenana nitolbu biex tfittex tismana biex tfittex tismana